ċifri uffiċjali maħruġa mill-NSO juru li fl ewwel kwart tas-sena L-izbilanċ fil-finanzi tal-gvern kien jammonta tal-336 miljon euro. Rapport dettaliat tal-Komissjoni Ewropea l ħareġ it-tlieta kien diġà wera li ttaqa' fuq l-ekonomija bdiet qabel l-effetti tal-pandemija. Konferma li l-bozza l-ħamra għal-gvern kienet ila li xelet fil-fatu għacċar li l-krizi politika ta' novembru diċembru 2019 kifu kol innu ta' fiduċa minnaħat l-investituri waslu għal slowdown ekonomiku li beda xur għabel matfacċa l-owel kas ta' koronavirus pajizna ċifri għall owel tlet ta' s-sena juru li l-gvern kellu t kbir gbir fitħul tijaw partikolarment minn ħlas ta' taċċi bejn jannar u marzu id-dejn tal-gvern żdied bi kważi 100 miljun euro għal total ta' dejn akkumulat li laħħaq is-6 biljon euro.